Naqakom għal program Loki Rengel, dan huwa l-aħħar program li ser ikolna llum minn Ottubru sa llum il-ġurnata kellna ċans li nintaqgħu ma' ħafna artisti lokali u nikompru nippromuvu iktar il-mużika Maltija. Imma llum ser ikolna wkoll aktar mistiedna. Fl-ewwel parti ta' dan il-programm ser nintaqgħu fost oħrajn ma' Josephine Bejer Grek. Kont magħna s-sena l-oħra fejn tajtna aktar informazzjoni anke aktar fuq l-għanja tal-poplu. L-lum se nerġgħu nitkellmu wkoll aktar fid-dettall anke dwar l-erbajn edizzjoni li sta tgħid għax din is-sena erbajn edizzjoni li kemm ilha ssir. L-għanet kif inti? Tajba, ħafna nirringrazzjak ħafna, Christian, mhux talli invitajtni biz biex jiena wkoll inkun qed nagħti iktar promotion il-18 il-participant, però anke tal-programmi tiegħek matul is-sena kollha tippromovi kantanti Maltin. Rasetta dan. Grazzi lilek, Josephine. Bla dubju din is-sena. Ġi ftit iktar tard mis-sodu. Ekku. Ser isir propju fis-seba u d-disa ta' Lulju. Ekku. Fejn settin aktar informazzjoni anke dwar kif ser jitqasmu id-diski. Ġifieri fil-finali ser ikun hemm numru ta' diski biex mis-semifinali għal finali ser jinqalgħu numru ta' diski u xejn. Ekku, fil-fatt din hija waħda mill-affarijiet differenti li ħajkun hemm mill-edizzjonijiet li għaddew. Anke għall-fatt li dis-sena l-għanja tal-poplu intlabna bħala kumitat li namluħ ukoll bħala l-Festival tal-Kanzunetta Maltija. U għalhekk jirrikjedi ċertu tibdil għall-aħjar ovvjament minn flok ħajsir fil-Teatru tal-Università, pereżempju ħajsir fit-teatru Pjazza Teatru Rjal il-Belt fil-ftuħ għall-arja. Minn flok ħajsir fuq serata waħda bħal ma konnet nagħmlu dawn l-aħħar snin ħajsir fuq dawn iż-żewġ serati fejn fl-ewwel serata tal-ħamis ħajkun hemm 18 il-kanzunetta li ħanitkellem dwarhom illum jiena imma mbagħad ħajinqataw 6. U għalhekk fis-serata finali tas-sibt ħajkun hemm 12 il-kanzunetta. Dawn huma ftit mit-tibdil. Barra minn hekk il-festival tant kiber 40 sena, 40 edizzjoni, illi kellna 144 sottomissjoni. Kien hemm ħafna. Ħafna kellna nagħmlu diversi ġranet għal ġurija biex ikunu jistgħu janalizzawhom sew u jażlu dawn it-18. U għalhekk din is-sena wasal ftit proprjament dan il-programm qed jixxandar ftit tal-jiem qabel il-festival u minn awwelhom ħankunu qegħdin nagħtuhom ftit toma naqra żgħira minn kull kanzunetta ħalli nħeġġu li dak li jkun forsi jitħajjar aktar li jiġi jara l-festival u anke jissapportja dejjem lil dawn l-artisti Maltin, kompożituri, awturi u kantanti Maltin. Ħajkun dawn il-kantanti kollha ħajkunu akkompanjati minn Orkestra Life fuq direzzjoni ta' Maestro Paula Bela u Joe Brown. U anke il-festival dejjem mill-bidunet Father Morris, wieħed mill-fundaturi tal-festival, l-għan tiegħu dejjem kien illi mhux il-premjijiet importanti illi il-kantanti kollha jkunu qegħdin jaqsmu it-talenti tagħhom flimkien, japprezzaw it-talenti ta' xulxin u jitalmu minn xulxin, jiġifieri f'ambjent ta' ħbiberija mhux kompetizzjoni, però ma tistax tagħmel festival ma tagħmilx il-premjijiet. U għalhekk premjijiet ħajkun hemm ovvjament l-ewwel tliet postijiet li kollha kemm huma ħajjieħdu trofej verament artistiċi qed jinħadmu minn artist lokali Malti Paul Haber għall-kompożitur, awtur u kantant, però hemm imbagħad premjijiet ta' flus 1000 euro għall-ewwel post, 600 euro għat-tieni post, 400 euro għat-tielet post. Għandna il-premju verament importanti li nagħtuh kull sena l-aħjar kant awtur li huwa 500 euro trofew u nista' ngħidlek minn issa minn qed jikkompeti għalih għax issa kif ħatinduna u mit-18 il-partecipant kant awturi għandna biss tlieta li huwa Walter Mikallef, għandna il-grupp xaj li Ġażmar Kassar u Kapitlu 13 u Korrażon Mizzi, u mbagħad hemm żewġ trofej oħra l-aħjar interpretazzjoni u l-aħjar talent żagħżugħ. Issa bih tal-għanja tal-poplu kif konna sostnejna s-sena l-oħra, il-tema dejjem tkun soċjali, ma forsi naħseb din is-sena naħseb kien hemm xi tibdejt ukoll. Ekku, dis-sena peress li huwa l-għanja tal-poplu festival tal-kanzunetta Maltija, l-awturi kellhom il-libertà li jiktbu dwar kwalunkwe tema li xtaqgħu huma. U kienet libera anka l-għażla mużikali tal-kompożitur. Issa ser ngħaddu waħda waħda d-diski tal-ta' kull kantant
li serriħu semmu kol fil-fletizzjoni ta' din is-sena. Ekku, aħna nissuġġerulkom li tiġu hemmhekk ġewwa Pjazza Teatru Rjal il-biljetti verament qegħdin jinbijaw b'prezz redikol u aktar informazzjoni għal min jixtieq jiġi fuq www.anjafest.com u sibu l-informazzjoni kollha. Però ħanibdew bil-kanzunetti wara xulxin skont kif ħajjitkantaw fil-festival. Għandna l-ewwel kanzunetta iġib l-isem ta' Billejl, il-krim ta' Pole Luru, mużika ta' Mark Spiteri Lucas u jkanta Neville Refalo. Din il-kanzunetta ta' Billejl, Christian, titratta dwar il-missier jew l-om jew il-familja il-ġenituri illi jaħdmu ħafna. Ta' Billejl għaliex fil-passat forsi kellna tendenza ngħidu xogħol ta' Billejl. Ora Billejl xogħol filgħodu jrid jagħmel l-affarijiet kollha tal-ġurnata jrid jistrih naqra u m'għandux ċans għal uliedu. Hija tagħlima biex aħna l-ġenituri nagħtu kemm jista' jkun ħin lill-uliet. Minn naħa l-oħra, il-kanzunetta tevolvi, l-uliet jikbru jiżewġu jmorru. Il-missier li kien jaħdem ta' Billejl issa xjaħ u qed jitlob lil uliedu biex jgħinuh. Imma uliedu għax għandhom l-istess rutina ta' ħafna xogħol matul il-ġurnata kollha ma jistgħux. U hija tagħlima. It-tieni kanzunetta imbagħad ma ninsiex kliem ta' Joe Julien Farrugia, mużika ta' Augusto Cardinali u tkanta Deborah Dalli. Ma tinsiex dawk l-affarijiet sbieħ li jagħmel miegħek ħaddieħor. Fil-ħajja ġieli tkun għaddejja minn momenti diffiċli u tibda taħseb li m'intix sa tkampa, meta jiġi persuna li jgħinha u jagħtik il-fiduċja ma tinsih qatt. Imbagħad it-tielet kanzunetta ħallejt il-passi wrajk il-klim ta' Pole Lu l-mużika ta' Glenn Vella u kanta Jurgen Sherry qed titkellem dwar missier li telaq mid-dar. U għalhekk ħallejt il-passi wrajk għaliex l-uliet jixtuqu ħafna jerġa' jiġi. Imma ovvjament iċ-ċirkustanzi ġieli ma jkunux possibbli. Ekku, ekku. Ir-raba' mbagħad kanzunetta is-Sinjur. Il-klim ta' Emil Kalea Bejlis, il-mużika ta' Mark Xikluna u tkanta Sherry Lis. Is-sinjur qed tirreferi dwar bniedem illi kulħadd fis-soċjetà jaraħ bħala sinjur dejjem libes pulit, għandu dar kbira, palazz, u n-nies għandhom tendenza li jgħidulu xħih ukoll. Però mbagħad ġara li dan bih il-palazz tiegħu u kull ma kellu flus beda jqasmu lis-soċjetajiet li l-iktar għandhom bżonn. U kulħadd beda jitimmaġġara għaliex u da ma kienx jitkellem li kien ġara kien li hu marit għandu marda u minkejja l-flus kollha li għandu. Eżatt, jiġifieri mbagħad huwa ħażel li jgħin il-ħadd ieħor bil-flus. Il-ħames kanzunetta mbagħad hija ta' Walter Mikallef mill-kanzunetta Ħanini. Illi Walter kiteb din il-kanzunetta għat-tfal tiegħu. Mela hija kanzunetta ta' ħnina l-alabaj illi kantaw il-ġenituri li tfal qabel jordu. U fija qegħdin qed jesprimi l-imħabba lejn l-uliet u anke t-tagħlim li jagħtihom qabel jordu dwar il-ħajja. Is-sitt kanzunetta imbagħad għandna kantant ġdid ħajkanta l-ewwel darba Andy Muscat, il-klim huma tiegħu stess u l-mużika ta' Mark Xikluna. Andy huwa għallim u qed jiktab din il-kanzunetta għaliex xi kultant nisimgħu sfortunatament illi jkun hemm xi tfal mietu jew maħabba kanser jew għax inċident. U kulħadd jifhem minn xiex ikunu għaddejjin il-ġenituri għax titlef lil uliedek. Però ftit insemmu x'għaddi minnu l-għalliem meta jitlef tifel fil-klassi u kif ħajjaffaċċja lil komplement tal-klassi. Issa baqa' kanzunetta mbagħad mellisni. Klim ta' Joe Kirkop, mużika ta' Mark Spiteri Lucas u tkanta Michela Bajjada. Mellisni hija kanzunetta fejn qed tagħmel kuntrast bejn il-ħafna teknoloġija li ngħaddu minnha aħna matul il-ġurnata ħin kollu nużaw it-teknoloġija. U mbagħad tkun tixtieq in-natura u qed tgħidilha mellisni. Taħrab ftit mill-ħajja maġla ta' kuljum biex in-natura twensek u tagħtik dak ir-rilassament. Għanna tmin kanzunetta mbagħad waqt qed naslu fin-nofs tal-festival. Il-kanzunetta tama. Din id-darba ħa naraw lil Xajli ma huwa Ġażmar Kassar u Kapitlu 13. Li hija klimu mużika tagħhom bejniethom flimkien ma' DJ ukoll din hija l-unika kanzunetta li mhux se tkun akkumpanjata mill-orkestra. Ħajkun hemm DJ, ħatkun ukoll ftit rap fija l-kanzunetta u din qed tgħid Xajli qed tirrakkonta meta huwa Ġażmar li llum hija tikkanta fuq il-palk magħha kien għadu żgħir u kien għaddej minn kanser. U qed tirrakkonta kif omma kienet tirreaġixxi u l-membri tal-familja jaraw il-din tat-tarbija f'ħafna pajpijiet jiġilha tal-ħajtu.
Il-tieni parti tal-kanzunetta titkellem fuq koppja. Il-wieħed mill-koppja jinsab ukoll dejjem il-kanċer u x'jgħaddu minnhom il-familjari meta jaraw il-bniedem bil-kanċer. Però jisimha tama għax fiż-żewġ ċirkustanzi kien hemm il-fejqan. U għalhekk il-talima tal-kanzunetta hi li minkejja l-ħafna ħafna dbatija li għaddu minnhom dawn in-nies hemm tama. U għalhekk wieħed qatt m'għandu jaqtqalbu proset. Imbagħad id-disa' kanzunetta pupa tal-plastik, klim ta' Polellu, l-mużika ta' Marco De Bono tkanta Domenica Zoppardi, fejn il-pupa tal-plastik qed tirrappreżenta din it-tifla żgħira li minn meta kienet żgħira tħobb tilgħab bil-pupi, meta kibret ix-xewqa tagħha dejjem kienet li jkollha tarbija u tarbija qatt ma kellha. U din il-mara tispiċċa għadha tilgħab bil-pupa, għax tarbija f'idejha ma jistax ikollha. Imbagħad għandna l-10 kanzunetta il-biża' u jien klim ta' Rita Paċu mużika ta' Pamela Bezzina tkanta Nadine Fenek fejn qed tgħid illi din għaddiet parti kbira mill-ħajja tagħha dominata mill-biża'. Però issa għax kien hemm xi ċirkustanzi fil-ħajja għarfet li trid tirbħilha lil biża' tittiġġieled għax ħajja waħda għandna biex inti tkompli għaddejfa l-ħajja tiegħek kollha. Ekku. Il-11 il-kanzunetta ngħidlek. Il-klim ta' Joe Julien Farrugia u mużika ta' Miriam Christine u tkanta Miriam Christine. Miriam Christine kitbad il-kanzunetta wara li tilfet lil missiera u ovvjament kull bniedem li jitlef il-xi ħadd taż-żis għalih jibda jgħid kemm xtaqt ngħidlu dal-kelmiet u qatt ma tomlu. Jew għax tiħul dak li jkun for granted, jew għax taħseb illi għadha ħa jerġa' jisbaħ. U allura għandek ċans, però il-kanzunetta ngħidlek qed tagħti din it-talima li ħadd m'għandu jieħul il-ħadd for granted. It-tnax il-kanzunetta id-der, id-der li hija miktuba minn Augusto Cardinali klimu mużika u jkantaw Graziana Ksisa u Neville Refalo hija fuq id-dera tal-bniedem. Id-dera tal-bniedem mill-aspett ta' ħwejjeġ jew anke minn aspetti oħra. Illi aħna niġġudikaw il-persuna minn kif tidher. U ġieli aħna naċċettaw għax tidher bil-mod ta' kif aħna konformi magħna, kif aħna imdorjien naraw id-dera, jew inkella ma naċċettawhomx għalkemm ma nafuhomx qatt ma kellimnihom għax kif jidru ma jduqulniex lilna. Ma nistax inġudikaw l-istess kien l-apparenza tan-nisa qas ukoll. Ekko, fraset. It-tletax il-kanzunetta bħal tifla żgħira din il-klim ta' Rita Paċu l-mużika ta' Marco De Bono tkanta Marija Kassar. Din it-tfajla, din il-mara, qed tirrakonta dwar omma li saret bħal tifla żgħira. U tibda l-kanzunetta tgħidilha tfakkarha. Meta hi li qed tirrakonta kienet żgħira, kemm kienet tagħmel magħha omma, kemm kienet tipprova tagħtiha tiekol meta ma ridtx tiekol, kemm kienet tipprova tiftħi l-għajnejha, kemm kienet tipprova tieħu ħsiebha f'kull aspett. Illum omma bid-demensja. U din it-mara qed tieħu ħsieb omma u tipprova tgħidha tiekol meta ma tridx tiekol, tipprova tiftħi l-għajnejha, tipprova tbeda minn kull għawġ. Kif setgħu jaraw ukoll il-telespettaturi tagħna din intellgħu ukoll ritratt tal-kantant u anke dak li jkun jista' jsegwi anke l-immin ma' minn din nirreferu bħala kantant li ser jieħdu sehem ukoll fl-edizzjoni ta' din is-sena. Ekku, l-14 il-kanzunetta ta' ptipa fuq l-ispallejn, klim ta' Emil Kallea Bejlis u mużika ta' Pamela Bezzina tkanta Michela Dalli fejn Michela qed tiddedika din il-kanzunetta lill-awturi Maltin. L-awturi Maltin li tant ħallewna kitbit sbieħ u tant kien hemm anke studenti u anke nies adulti illi ħadu l-eżempji tal-ħajja minn dawn il-kitbit tagħhom. Imbagħad il-15 il-kanzunetta x'se jsir klim mużika u tinterpreta Corazon. Qed tgħid Corazon. Minn kull ħaġa kważi tista' ssir xi ħaġa oħra. Minn siġra ssir karta, minn siġra tista' tagħmel setta mara, minn biċċa plastik tista' tagħmel brazzoletta u tilbisa u semmi ħafna affarijiet. Imma mbagħad fir-ritornell tistaqsi imma mill-imħabba li jakkumula bniedem matul is-snin se jsir meta mmutu. Imbagħad ħanadu għas-16 il-kanzunetta jien biss klim ta' Joe Julien Farrugia u mużika ta' Dominic Cini tkanta Dorcas. Jien biss qed titkellem dwar is-single mothers. Qiegħed tipprova tgħid irrid tirrakonta li single mother għandha tfal u trid tieħu ħsiebhom bil-benefiċċji. Imma xi kultant issib nies li jitkellmu dwara bħalma kieku qed tipprofitta ruha. U qed tgħid kemm hi diffiċli li tagħmilha ta' omm u ta' missier tittara lil wlieda bħal ta' ħadd ieħor u fl-istess ħin qed tisma' lin-nies jagħtuha daw il-kummenti. Is-17 il-kanzunetta ta' qabel tal-aħħar xahar twil.
Xar twil, meta tisma hekk illi. Mhux dil-kanzunetta biss, ħafna mill-kanzunetta, inħasab anke telespettaturi tagħna. Messaġġ qawwi u f'nistess kien joħolqu diskussjoni wkoll. Ekku, tibda tgħid imma di fuq xi xini dil-kanzunetta xar twil. Il-klim ta' Ingrid Vella, mużika ta' Mark Lawrence, Zamitu tkun ta' Denise Piteri, din il-kanzunetta qed titkellem tibda minn tifla li tirrakkonta li meta kienet żgħira kellha ritratt b'xara twil u mbagħad darba qatat il-frinza mingħajr ma qalet l-omma għandha ritratt li jfakkarha u meta bdiet tikber kienet tagħmel ħafna stili differenti f'xara. Imma waslet dik il-ġurnata meta kienet qed tħossha ħażin. U t-tabib tal-aħbar li kellha l-kanċer. U kompli tħossha ħażin. U l-isptar sħaba qalula issa nagħtuk parir li xarek tqaxxru għax issa joqgħod jaqalek u ħir taqbad u tqaxxru u kellha tqaxxar xara u r-ritratti għaddejjin. Sakemm imbagħad qed tgħid illi bdiet tilbes il-parrokka u għandha xara twil għax għandha parrokka. U l-weġa li tħoss fil-qalb tagħha meta jgħaddi xi ġuvni u jitkela u jitbismilha u jgħidilha m'għandek xarek sabiħ u għandha parrokka. Sakemm imbagħad fl-aħħar qed tagħtina t-tama wkoll il-kanzunetta illi għaddilha l-kanser u ħatarġa' tibda tkabbar ix-xar tagħha naturali biex ma tilbis iktar parrokka. U l-aħħar kanzunetta waħdi miegħek Ingrid Vella wkoll il-lirika mużika ta' Kaja itkanta Graziella Vella waħdi miegħek qed titratta żewġ namrati li qegħdin f'restorant romantiku jieklu fuq mejda. Però tfajlet ħossa waħda. Għax il-ġuvni l-ħin kollu jilab bil-mobile u lanqas biss hemm komunikazzjoni bejniethom. U hija tal-ima l-kull min għandu mobile. Naħseb anke għalija. Mela, dawk kienu 18-il kanzunetta li kif għandna ħankunu qegħdin ingawduhom kollha fis-seba' ta' Lulju ġewwa Pjazza Teatru Rjali l-serati ħajibdew it-tnejn fid-disa' naqsin kwart. U mbagħad is-sibt ħajkun hemm 12-il kanzunetta. Ġej, għadna ideja sewwa, grazzi wkoll għalik li tajtna wkoll informazzjoni għal-kull diska b'tema differenti tista' tgħid din is-sena, kollha jħolqu diskussjoni tista' tgħid u dawn l-esperjenzi fil-verità ngħaddu minnhom il-ġurnata matul il-ġurnata xi kultant. Ekku, ekku, fil-ħajja tagħna joħroġ CD bil-kanzunetti kollha, però mhux biss, noħorġu dejjem kull sena anke l-booklet il-ktejjeb bil-lirika kollha l dak li jkun ikun jixtieq janalizza aktar fil-font. Anke waqt li jkun hemmhekk dak li jkun fis-sena jista' jsegwi anke l-lirika permezz ukoll ta' dan il-booklet li qed tgħidilna inti wkoll. Mela neġgħu nfakruhom is-seba' u d-disa' ta' Lulju f'Pjazza Teatru Rjali Bed Valletta fejn hemmhekk jistgħu jsegwu aktar it-talent lokali wkoll tista' tgħid. Ekku, grazzi ħafna lilek Kristjan. Grazzi lilek Josephine tal-ħin tiegħek li tajtna biex tgħinna aktar informazzjoni anke dwar il-18-il kanzunetta li ser jieħdu sehem ukoll fl-għanja tal-poplu ta' din is-sena. Jiena se nkompli b'intervista ora kif nerġa' nirritorna b'omek.